Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Xbart, imnalla l-biss il-ġakketta u din l-iskufja tas-suf. Fix-xitwa dejjem jagħmel ħafna ksieħ. Bekk importanti li fil-gwardarobba jkollna ħafna ħwejjeġ ħoxnin biex iżommuna sħan. F'sena għandna 4 staġuni. Tiftakru li ma huma? Ir-rebbija, is-sajf, il-ħarifa u x-xitwa. Fil-ħarifa wara dawk il-jiem sħan tas-sajf, it-temp jibda jifriska. Bekk nibdew nilbsu ħwejjeġ ftit aktar ħoxnin u xi flok ta' taħt u anke xi ġerżi ħafif. U mbagħad bil-mod il-mod, it-temp jibda jiksaħ dejjem aktar sa ma fl-aħħar ikun iż-żmien li noħorġu l-ġgiget ħoxnin, ix-xalel u xi skufja bħal din. Illum fir-raħal ta' Zizi ġurnata kollha sħab u minn ħina l-ieħor qed tagħmel xi ħalba xita. Però bħalissa ħarġet nitfa' xemx u Kika u Tetu jiddeċidu li joħorġu jilagħbu bil-ballun quddiem ir-razzett. L-art ta' quddiem ir-razzett mimlija għadajjar, xi ħud minnhom għadajjar tal-ilma u xi oħrajn għadajjar tat-tajn. Kika libset inċirata tax-xita biex jekk tagħmel ix-xita ma tixxarrabx. Libset ukoll dal-boots tax-xita biex żgur ma jitlilix ilma u hekk iżżomm saqajja nixfin. U Tetu, kif ma lbis ġaqxejn inċirata tax-xita? Tetu qed jgħid li la mhux niżla xita m'għandux għalfejn jilbes la l-inċirata u qas il-boots tax-xita. Sadattant Kika u Tetu bil-ballun f'idejhom joħorġu quddiem ir-razzett. Imma kif Tetu jilmaħ l-għadajjar tax-xita jerġa' jibdielu milli jilgħab bil-ballun u minflok jerħila jaqbes b'kemm għandu saħħa fl-għadajjar tal-ilma u jieħu gost jara l-ilma jtir. Kika oġbita l-idea u bħal Tetu tibda taqbes fl-għadajjar tal-ilma. Kika u Tetu tajċ kemm qed jieħdu gost jaqbżu fl-għadajjar. Tetu ma jdumx ma jilma ħadira tajn kbira u minnu fih jiġri ġirja u jibda jaqbes fiha wkoll. U Kika ma l-art ingħaqad miegħu. Kemm illi ngħidlek it-tnejn li huma jimtlew kollhom tajn. Kika libsa l-boots u l-inċirata tax-xita. Allura l-attajn u qas l-ilma tal-għadajjar ma xarbula saqajja. Imma Tetu la ma libis boots ix-xarbulu saqaħ kollha tajn u ilma. Il-laħwa ara x'ġara issa qabdet nieżla ħalba xita. Kika la għandha l-inċirata tax-xita mhux tixxarrab anqas. Imma Tetu mingħajr inċirata tax-xita tajċ kif qed jiġi jasra. Tetu u Kika jidħlu jiġru l-ġewwa biex jistkennu mix-xita. Miskin Tetu tgħid jirtot. Zizi tkun pronta u lil Tetu tnewwillu xugaman biex jixxotta mill-ilma tax-xita. U baba ċabitlu ċarba sħuna biex jissejqer ukoll. Qed tara x'jiġrilek Tetu meta ma tilbis il-bies adattata tax-xita? Zizi qed tgħid lil Tetu li meta naraw l-ajru msaħħab importanti li nilbsu l-boots u l-inċirata tax-xita biex jekk ninqabdu f'xi ħalba xita ma nixxarbux. Naħseb li Tetu ħada l-lezzjoni u x'veru Tetu. Araw taqtaw x'din, liema huma l-aħjar materjali tal-ħwejjeġ għal meta tkun ix-xita. Araw, għandi 4 materjali: il-plastik, is-suf, il-gomma u id-drab. Meta tagħmel ix-xita huwa importanti nilbsu ħwejjeġ li minnhom ma jgħaddix l-ilma, kellna nispiċċaw qisna fliles imxarbin. Li ma taħsbu li huma l-aħjar materjali minn dawn l-4. L-ilma ma jgħaddix mill-plastik, bekk ħafna ġgieget tax-xita jkunu magħmulin proprju minn dan il-materjal. Il-gomma wkoll ma jgħaddix ilma minnha. Ħafna mill-bwiets tax-xita jkunu magħmulin minn dan il-materjal. Mela allura l-aħjar żewġ materjali għal meta tkun ix-xita huma l-plastik u l-gomma, għax minnhom ma jgħaddix ilma.
ħafna paċi u slim, saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narok, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiqulek tkun daħkan. Darboħra nejdu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għanna, imma llum ser nejdu ċaw.